Il-Bank Ċentrali wissa li xi persuni qed jieħdu self fuq id-djar li jaqbżu bil-bosta l-paga tagħhom u li f'każ ta' tnaqqis fl-ekonomija jistgħu jinkixfu dawk li l-bank iddeskriva bħala pockets ta' vulnerabilità. Artiklu li der fuq il-ġurnal The Malta Independent jindika li fir-rapport tal-istabilità finanzjarja tiegħu li evalwa l-iżviluppi fis-sistema finanzjarja domestika għall-2018, il-Bank Ċentrali qal li fejn tidħol il-kapaċità tal-ħlas hemm min qed jieħu loans li ma jifilħux għalihom meta wieħed iqis il-qlieħ tagħhom. Dan il-fatt huwa inkwetanti u jista' jkun indikattiv ta' setturi ta' vulnerabilità. Il-ġurnal jgħid li din hija aħbar ħażina ferm meta wieħed iqis l-aktar żviluppi reċenti fil-qasam tal-housing li qed jara numru ta' persuni li qatt ma rajna bħalu li qed jispiċċaw bla saqaf fuq rashom f'pajjiżna. Fl-aħħar snin pajjiżna ra żidiet kbar fil-prezzijiet ta' djar li qed jagħmilha kull ma jmur iktar diffiċli għal min irid jixtri daru. Għal minn hekk teżisti realtà ġdida ta' ħaddiema fil-faxxa tal-middle class li mhumiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u allura jsibuha ferm diffiċli biex iħallsu l-loans li kienu daħlu għalihom snin ilu.